Matul daw iż-żminijiet ta' festi, il-poplu Malti waw ċireġaw era bil-qawwa l-ġenerożità tiegħu. Fuq medda ta' madwar erba' ġimgħat inġabru ftit aktar minn 10 miljuni u 100,000 euro f'diversi maratoni li saru. Meta mqabbel mal-2019 f'Diċembru tas-sena li għadda kif imtemmet u fl-ewwel jum tas-sena ġdida, inġabru 1,600,000 euro aktar, hekk kif fl-2019 kienu nġabru aktar minn 8 miljuni u nofs euro. Għal sen oħra, l-akbar wirja ta' solidarjetà saret l-dal-miliet, meta f'edizzjoni oħra tal-istrina nġabru aktar minn 6 miljuni u nofs euro. Fl-ewwel jum tas-sena ġdida inġabret somma rekord ta' ftit aktar minn 2 miljuni u nofs briss id-dar tal-Providenza, f'edizzjoni oħra ta' festa ta' ġenerożità. Waqt maratona televiżiva ta' 12-il sija inġabru 1 miljon euro aktar mis-sena l-oħra. Feluq il-maratona, id-direttur tad-dar tal-Providenza Fader Martin Mikallef irringrazza l-poplu Malti Wawċi tal-ġenerożità tiegħu f'sena ta' sfidi bla preċedent. Tul daw 12-il sija, Fader Martin inħad mod virtuali fil-maratona hekk kif saftit ilu kienet jiġġieled il-Marti tal-Kanċer. Intant fil-maratona ġbir ta' fondi li għamlu żewġ partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna fix-xahar ta' Diċembru bejnithom ġabru ftit aktar minn 1 miljon euro. Fil-maratona annwali tal-Partit Laburista li saret f'Jum ir-Repubblika inġabru kważi 740,000 euro. Dan fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ġabar ftit iżjed minn 324,000 euro.